Godwin Sherry, il-patri li weħel pena ta' 5 snin ħabs kellu l-akkuża ta' stupru fil-konfront tiegħu imwaqqa minħabba żball tekniku. L-allegat stupru seħ f'dar San Giuseppe il-Ħamrun u mhux fil-Marfa, kif kien indikat fl-att akkużi. Kien hemm min argumenta li se ta' tsaret korrezzjoni fl-att akkuża biex ikun jista' jinstema' l-każ dwarha. Imma l-Avukat Ġenerali Peter Grech jgħid illi meta jkun irranġat l-att tal-akkuża fi-stadju avvanzat tal-kawża, il-każ kollu jista' jitpoġġa f'riskju. Dan għaliex il-persuni akkużati jistgħu jitolbu li jiġu notifikati mill-ġdid blatt kollu u jistgħu jesiġu li x-xhieda jerġgħu jinstemgħu kollha mill-ġdid. Għall-prosekuzzjoni hemm ukoll ir-riskju tal-preskrizzjoni fejn il-proċeduri, anke dwar akkużi li ma jkunux ġew korretti, jistgħu jiġu fi-stat fejn ma jitkomplewx u l-każ kollu jista' jisfuma fix-xejn. L-Avukat Ġenerali spjega kif is-smih mill-ġdid iġib ukoll riskji ta' dewmien, inkorrettezzi u diskrepanzi bejn xhieda u oħra. Qal li l-iżball fil-post fejn seħħ ir-reat ħareġ għall-ewwel darba fis-sentenza finali mogħtija mill-Qorti tal-Maġistrati u li fuqha hemm appell pendenti. L-Avukat Ġenerali qal ukoll li ma kienx xieraq li jsiru kummenti dwar il-mertu tal-każ għaliex għadu sub ġudice. Saret enfasi fuq il-fatt li kemm il-prim imħallef tista' Silvio Camilleri kif ukoll l-Avukat Ġenerali preżenti Peter Grech kienu maħtura fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali wara li kienu ħarġu l-atti ta' akkuża l-ura f'April tal-2004.